Tkompli tisħon il-qija bejn l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti l-ALPA u l-Management tal-Air Malta li qed jallega li numru eżaġerat ta' bdoti qed jirrapportaw li huma morda. Fis-qarrija qibsa l-ALPA akkużat lil-Air Malta li bħalma diġà għamlet diversi drabi fil-passat qed tuża lill-bdoti biex tatti l-istat reali tal-affarijiet fil-linja nazzjonali u dak li l-Union sejħet management ħażin ħafna fl-ogħla livelli tal-kumpanija. L-ALPA qalet li mhux xi sigriet li l-immaniġġjar ħażin fl-Air Malta laħaq livelli li qatt ma ntlaħqu qabel u li dan qed iwassal għal turbolenzi għal passiġġieri u l-ħaddiema tal-linja nazzjonali. U għalhekk li l-Air Malta tidher deċiża li tkompli tivvinta aktar gideb minkejja li l-linja tal-ajru ma talbitx investigazzjonijiet formali dwar l-akkużi li qed tagħmel dwar il-bdoti. L-ALPA ħeġġet lill-Air Malta biex minflok tiftaħ investigazzjoni dwar il-każi tal-ejja kbira u l-mart li qed jirrapportaw xi membri tagħha. Aktar kmieni Konrad Mizzi għeddet indirettament lil bdoti jekk kif issib filgħodu waqt attività marbuta mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru qal li jista' jagħti il-każ li kumpanija oħra titqabbad biex topera s-servizz lejn New York. Il-Ministru tat-Turiżmu qal li l-Gvern irid jiddeċiedi jekk ir-rotta u se titħaddem mill-Air Malta mill-linja l-ġdida il-Malta Med-Air jew minn kumpanija oħra. Konrad Mizzi ma kienx l-uniku wieħed li kritika lil bdoti e kif waqt l-istess attività Charles Manjon, illum chairman tal-Air Malta, ukoll kellu kliem ibes għal xi membri tal-kumpanija. Kien propju wara din l-attività li l-ALPA mbagħad ħarġet l-istqarrija tagħha biex tirribatti l-allegazzjonijiet tal-Ministru u taċ-Chairman. Din is-sitwazzjoni tkompli żid mal-pressjoni li għandu l-Ministru hekk kif l-Air Malta għadha fiż-żona l-ħamra għal dik li sitwazzjoni finanzjarja u qed ikollha tonfoq flejs kbar biex tikri aktar ajruplani biex tipprova tlaħħaq mal-iskeda ppakkjata li kull ma jmur qed tirriżulta li saret mingħajr ippjanar.